wasal iż-żmien li mmorru għall-investiment il-kbir, it-trakka. Għandna l-pjanti lesti u mudell ta' finanzjament maqbul ukoll bis-sem tal-NDSF. Mill-mument li sirt Prim Ministru tajt direzzjoni lis-Segretarju Parlamentari Clifton Grima biex nagħtu priorità lil dan il-proġett. Iżda stabbilixxejt ukoll ċertu prinċipji li nħoss li llum wasalna għalihom u għalhekk nistgħu ngħidu li t-trakka iva se ssir realtà. Għandna l-pjanti u għandna l-finanzjament. Ridt li dak li nagħmlu ikun ta' livell fejn l-investiment ikun wieħed li tkun kuntenta l-komunità lokali tal-motorsport kollha kemm hi. Ridt li jkun proġett ukoll li jrendi għal deċenji u li jilħaq standards li huma internazzjonali. Nemmen li dan il-għan ilħaqnieh bid-diżinji li se jkunu ppreżentati fi ftit jiem li huma maħduma minn esperti Ġermaniżi fuq għażla tal-Malta Motorsport Federation. Dan se jkun proġett tal-ogħla livell li minnu se jgawdi kulħadd. U li bis-sem tal-Gvern l-NDSF u l-Federazzjoni fih se jkun qed isir investiment ta' 20 miljun euro. Ridna wkoll li ma neħdux art li tinsab f'ODZ. Xi ħaġa li għamilniha possibbli billi se naħdmu fuq l-art f'Ħalfar madwar il-postijiet fejn diġà issir attività simili. Tlabt illi jiġu skartati għal kollox pjanti li kienu jaslu sa wara l-bieb ta' komunità sħiħa f'Birzebbuġa u minflok immorru b'bogħod kemm nistgħu. Hekk fil-fatt sar. Fuq kollox, kull proposta li kellu qabel dan il-pajjiż kienet tieħu ferm aktar art. Illum għandna soluzzjoni li hija waħda realistika li ħdimniha id fit ma' min imexxi dan l-isport f'pajjiżna. Saru wkoll studji dwar il-ħoss bilan li nieħdu l-miżuri biex ir-residenti ta' Birzebbuġa mhux biss ma jbatux minn xi inkonvenjent ġdid, iżda biex nistgħu nimmitigaw ukoll dak li diġà jeżisti llum. Dan se nagħmluh b'sistemi ġodda li jistgħu jiġu implementati. Irridu li jsir proġett professjonali li minnu jgawdi kulħadd fejn anke nollu l-livell ta' żona li trid issir iva attrazzjoni ta' kwalità. Dan huwa proġett li naturalment irid jgħaddi minn proċessi ta' applikazzjoni ta' żvilupp u konsultazzjoni u hemm se nkunu nistgħu nuru bi sħiħ il-livell ta' serjetà li tfassal bih.